Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Inroddulek ħajr mulej, ta' kemm tħobbna. Nitolbuk bil-qalb għenna, ħalli dan ir-randan iwessalni iktar qalbna, moħħna, ħajjitna, biex l-imħabba tiegħek tammar fina u biex permezz tagħna twassal imħabbtek għand l-oħrajn. Għenna mulej ħalli nifmu li dan kollu ma nistgħux nagħmlu esperjenza tiegħu aqwa milli waqt il-quddiesa, l-Ewkaristija. Nitlobuk issawwab imħabbtek fuqna dejjem aktar u tenna ħalli ngħixu dan is-sagrament kull mument tal-ħajja tagħna. Dit-talba nagħmlu ilek bi Kristu Siedna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ejjew eżisħut nimmaġinaw kieku kellna mmorru mixja twila. Ngħidu ħammorru x'imkien fil-bogħod bil-mixi. X'inhuma l-iktar affarijiet importanti? Naħseb jien l-ewwel nett xi ħadd minna jekk irridu naslu f'destinazzjoni jew x'hekk, xi ħadd minna tal-inqas xi ħadd irid ikun jaf it-triq. Ma tkunx taf it-triq kif tista' tasal, mhux hekk? Però jekk nitilqu nimxu għalhom it-triq u forsi l-mixja tkun twila mhux ħażejn, jekk ma jkunniex nieklu x'nixorbu, x'jiġri għalhom it-triq u x'hekk jaqbadna l-ġuħ u l-għaġġ u ma naslux ta' u x'hekk mela żewġ affarijiet tarawhom li huma l-iktar essenzjali jekk ħanamlu mixja twila. Tal-inqas xi ħadd irid ikun jaf it-triq u rid ikollna l-ikel u x-xorb li jsostnuna għalhom it-triq biex naslu fid-destin tagħna. Issa l-ħajja mhix qisha mixja wkoll eżisħuti. L-ħajja tagħna wkoll mixja. Jum wara jum. Ħanamillek mistoqsija. Inti taf fejn intsejjer din il-mixja? Fejn qed iwasslek dan il-vjaġġ? Sfortunatament qegħdin ngħixu fi żmien fejn ħafna ma jafux. U l-għar forsi laqqas jimpurtom fejn iwassal dan il-vjaġġ li aħna nsejħulu ħajja. Sakemm imbagħad isibu ma' wiċċhom vojt kbir u x'hekk. Jew isibu ruhom darhom mal-ħajt kif ngħidu, u mbagħad forsi nittamaw li ma jkunx tard wisq. Fil-ħajja żisħuti ħafna jiddeċiedu li jgħixu aljenati. Naljenaw ruħna bil-preżent u bil-mument u bl-affarijiet tad-dinja, bil-ġejt tad-dinja, bid-divertiment, bil-pjaċiri tad-dinja, b'elf ħaġa oħra naljenaw ruħna u ninsew li ma nistgħux naljenaw ruħna għal dejjem, eżisħuti. Fl-aħħar mill-aħħar iridu nsibu ma' wiċċna id-domandi l-kbar tal-ħajja, kulħadd irid isibu ma' wiċċu dawn. U x'inhuma dawn id-domandi l-kbar tal-ħajja? Domanda minnhom, jien għalfejn qed ngħix. X'i skop fiha l-ħajja? Biex naħdem u niddeverti biss? U x'in dan kollu ma jagħtinix aktar sodisfazzjon? X'in ninduna li jiena vojt minn ġewwa se nagħmel? Fejn twassal il-ħajja? Dal-vjaġġ fejn se jieħodni? Xi darba rrid immut, u x'hekk. U jispiċċa kollox fix-xejn. L-akbar aljenazzjoni tal-ħajja tafu x'inhi eżisħuti. Li jgħid li l-koll nafu li rridu mmutu u li dan il-vjaġġ fuq l-art irid jispiċċa, ħafna bnedmin jiddeċiedu li jgħixu qishom dak mhux se jasal qatt. U dik hija l-ikbar aljenazzjoni u l-ikbar żball tal-ħajja naħseb jien eżisħuti u x'hekk. Għax ovvjament taċċetta li dan irid jiġi fuqek jew le, tgħix aljenat daqs li kieku ma se jiġi ħaqqat, il-mument irid jasal, eżisħuti. Kull bniedem irid jaffronta dawn id-domandi l-kbar tal-ħajja llum jew għada. Min jagħżel li jinjorhom se jiġi żmien li aktar isibhom ma' wiċċu blerra, eżisħuti. Forsi tgħidu aħna mhux fuq l-Ewkaristija konna nitkellmu dan kollu x'għandu x'jaqsam. Għandu x'jaqsam ħafna, eżisħuti, għandu x'jaqsam ħafna ta'. Iva,
U dan li qed ngħid għandu x'jaqsam ħafna għaliex f'dawn l-eżerċizzi bejna biex tkellemna dwar x'inhi l-Ewkaristija. U rajna x'rabta kbira għandha ma' ħajjitna, ħanfakkarkom ftit. L-ewwel darba tkellemna fuq l-Ewkaristija hija laqa, anzi iżjed minn laqa, insir ħaġa waħda mal-akbar ħabib li huwa Ġesu u x'hekk. Insir ħaġa waħda mal-ħajja l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, mhix ċajta eżisħutik u taqgħod taħseb fuqha xi ħaġa tal-aġeb. Insir ħaġa waħda ma' Ġesu u x'hekk li jex bata u mitu qam 2000 sena ilu, imma tant importanti, tant hija importanti l-ħajja l-mewt u l-qawmien tiegħu li permezz tal-Knisja, b'mod speċjali permezz tal-Ewkaristija, Ġesu jagħmel lilu nnifsu u l-grazzja tal-ħajja l-mewt u l-qawmien tiegħu preżenti għal kull bniedem ta' kull post u ta' kull żmien. It-tieni riflessjoni tkellimna dwar l-Ewkaristija mhux biss hija ċelebrazzjoni ta' ġol Knisja, imma hija stejl ta' ħajja, mod kif tgħix. Stejl ta' ħajja mimli mħabba. L-Ewkaristija niċċelebrawha fil-Knisja imma ngħixu hemm barra fil-mod kif ngħixu. In-nisran li jiġi għal quddiesa u ma jgħix l-imħabba kif ħabna Ġesu, huwa nisrani qed li jittradixxi dan is-sagrament. Huwa nisrani li qed jgħix ħajja nisranija falsa, eżisħuti. U t-tielet riflessjoni l-ġimgħa l-oħra tkellemna araw kemm għandha x'taqsam mal-ħajja, l-Ewkaristija hija garanzija ta' ħajja bla tmiem, eżisħuti. Li Alla lienna meta ħalaqna, meta tnissilna fil-ġuf tal-om tagħna, aħna għandna bidu, però dak il-ħin Alla jaħlaq ruħ li tibqa' għal dejjem. Alla ħalaqna għal dejjem u ħalaqna biex ingawduha għal dejjem, eżisħuti. U x'hekk. U allura il-ġisem tagħna li jitmermer għad jiġi msejjaħ mill-ġdejta għal ħajja bħal ġisem ta' Ġesu xoxt wara l-qawmien tiegħu biex igawdi l-Alla wiċċ imwiċċ. U l-garanzija ta' dawn kollu hija l-Ewkaristija kif jgħidilna Sant Irenew, kif jista' l-ġisem tagħna li jirċievi fih lil Ġesu li mhux biss huwa ħaj, imma huwa l-għajn tal-ħajja jibqa' skjaf tal-mewt jgħidilna Sant Irenew. Bdejna llum eżisħuti billi jgħedna li l-ħajja mixja u jeħtieġ li jkun hemm xi ħadd tal-inqas jekk ħanagħmlu mixja twila u x'hekk li jaf it-triq biex naslu fid-destin tagħna u jeħtieġilna nieħdu magħna l-ikel u x-xorb u x'hekk għedna biex naslu fid-destin tagħna. Id-destin tagħna x'inhu eżisħuti? Għaw ħafna min jemnu b'destin wieħed bissem eżisħuti ta' Ara ma nisbaljawx, Alla lienna ħalaqna għal raġuni waħda u dik hija l-iktar importanti li nkunu miegħu f'imħabbtu fil-glorja fil-ferħ fi-sbuħija tal-eternità miegħu għal dejjem dak hu biss. Ara ma nħallux aljenazzjonijiet oħra għaw min imur jaqralu x-xogħol dawk kollha jmorru kontra l-fidi tagħna eżisħuti ta'. Issa l-futur jew nafdaħ fidejn Alla x'nemmnu, jew nkella nafdaħ fidejn min jaqra x-xorti, noqogħdu ħafna attenti għax qed issir ħafna ħsara anke psikoloġika. Għal dawk li jgħidu li ma jemmnux f'Alla, imbagħad jemmnu f'daċċuċati u jagħmlu ħafna ħsara lilhom infushom eżisħuti. Allura id-destin tagħna huwa wieħed li nkunu mal-Alla għal dejjem. Il-ħajja mixja li titwassalna biex ninaqdu mal-Alla għal dejjem eżisħuti. Aħsbu ftit taraw il-quddiesa kemm tagħmel sens. Il-quddiesa tinqasam f'żewġ partijiet prinċipali u x'hekk. Il-liturġija tal-kelma u l-liturġija tal-Ewkaristija. L-ewwel parti nisimgħu l-kelma tal-Alla u t-tieni parti Ġesu jagħtina ġismu demmu bħal ikel u xorb. Araw x'rabta kbira hemm mal-ħajja. Aħna għedna jekk ħanimxu mixja twila tal-inqas xi ħadd irid ikun jaf it-triq fejn naslu. Il-kelma tiegħu dal-ktieb il-Bibja hija l-mappa tal-ħajja eżisħuti. Għalhekk fl-ewwel parti tal-quddiesa nisimgħu il-kelma tal-Alla biex inħallu l-Ġesu jkellimna u jurina t-triq il-waħda l-vera li tagħti għall-ħajja u biex kollha ħares qatt nkunu qbadna triq żbaljata bil-qawwa tal-grazzja tiegħu nerġgħu lura mill-ġdejt. Però mhux biżżejjed li tkun taf it-triq,
Edna li tibda timxi, kiddum naqra timxi jibda jtik il-ġuħolaċ u ma tasalx. U t-tieni parti tal-quddiesa l-liturġija tal-Ewkaristija, Ġesu jagħmel lilu nnifsu ikel u xorb biex imantnina f'dan il-vjaġġ tagħna, eżis ħuti, biex naslu fid-destin tagħna, l-arti mwieda tagħna, il-ġenna, eżis ħuti. Fl-aħħar żewġ ħsibijiet għalhekk illum u l-ġimgħa d-dieħla xtaqt naqsam magħkom hekk riflessjonijiet fuq l-ewwel parti tal-quddiesa u t-tieni parti tal-quddiesa. Llum ħanitkellmu fuq l-ewwel parti tal-quddiesa li hija l-liturġija tal-kelma, skużawni, liturġija tal-kelma. Illum għalhekk xtaqt nibda biex nagħtikom ftit pariri biex il-quddiesa tħalli frott, eżis ħuti, nista' jiġrilna. U jiddispjaċini ngħid ħafna jiġrilhom hekk li niġu għall-quddiesa. U forsi jkun hawn min jiġi kuljum. Per l-quddiesa ma tħallix frott fina, ma jkunx tort tallata. Jiġri bħall-ilma fuq dar il-papra, jiżluq u jibqa' sejjer. Jew inkelli jiġrilna jisna qegħdin f'dajsa b'żewġ imqadef, taqdef b'mod wieħed biss u taqgħod u ddur dejjem fl-istess post. Għaliex? Jistgħu jkunu ħafna raġunijiet. U ħafna drabi jkunu raġunijiet żgħar, l-affarijiet iż-żgħar. Bl-Ingliż jgħidu the devil is in the detail. Anke l-grazzja tal-Alla taslinna fl-affarijiet iż-żgħar. Ħansemmilkom xi affarijiet. Pereżempju noqogħdu attenti. Ikun hawn min vizzju kważi dejjem jiġi tard tal-quddiesa. Kif tista' tinġabar u tħalli l-grazzja tal-Alla taħdem fik jekk tasal bġirja, moħħu għadu aljenat jiġri fuq elf ħaġa, għall-quddiesa naslu 5 minuti tal-inqas qabel. Bħal l-ilma. L-ilma kieku imċaqlaq ma jirriflettejx. Irrid joqgħod biex jibda jirrifletti, jekk ukoll aħna l-qalb tagħna. Ikollha bżonn toqgħod. Ħan irriflettu, ħanħallu l-Alla jirrifletti fuqna l-grazzja tiegħu, eżis ħuti. Allura l-ewwel suġġeriment naslu tal-inqas 5 minuti qabel il-quddiesa, eżis ħuti. Qabel nidħlu l-knisja minn qalbi, eżis ħuti, dak l-imbierek ta' mobile sar għodda fidejn ix-xitan ta' kieku tafu li bħala saċerdot kemm ifixkinni. Min fuq l-artal tinnota kollox, eżis ħuti, jkun hawn min joqgħod jinħeba, min joqgħod taħt il-bank, jitektek fuq il-mobile. Tisma' mobile sidoqqu waqt il-quddiesa, min jirrispondih, min joħroġ jiġi l-barra jirrispondi l-mobile. Tafu x'skandlu qegħdin nagħtu. Mela inti tiġi biex tiltaqa' mal-Alla u m'intix kapaċi titfi fil-mobile qabel tidħol, aħjar ma tiġix. Għax titlef int u ttellef il-ħadd ieħor. Jew inkella għamel kuraġġ fil-mobile itfih. Sirna skjavi tal-mobile. Ma għadniex noddhom id-drabi f'xahar li tkun quddiesa waħda u ma jdoqx mobile. Jew ma jkunx hawn min jirrispondih fil-knisja, jew joħroġ jiġi l-barra jirrispondih. Jew idoq mobile daħal message, jew min itektek taħt il-bank. Maħniex nindunaw eżis ħuti din nidħu bina nfusna. Qegħdin nħallu l-ispiritu ħażin itellifna l-grazzja tal-Alla. Ktiġi fil-knisja tkun moħħok fil-mobile. Kif se tiltaqa' mal-mulej? Vera eżis ħuti nammetti forsi djufija fija tfixkinni ħafna jiena ta' xi nara n-nies jirrispondu l-mobile tinduna ta' jew jitilqu l-barra jiġru jirrispondu l-mobile. Dan sirna affarijiet narawhom kuljum. Ma li nidħlu fil-knisja dik ir-reverenza eżis ħuti. Sar minn għadna nemmnu li fit-tabernaklu hemm Ġesu verament. Il-biċċa kbira m'għadniex nagħmlu reverenza ta' jew nagħmlu għajsna nkunu se naqgħu. Kitbati biex tinżel anke żomm mal-aħħar bank imma tista' tinżel kemm tista', ma tistax almenu baxxi rasek. Imma nagħmlu sinjal li nemmnu f'Ġesu fl-Ewkaristija eżis ħuti. Kont l-Awstralja jien ħafna snin ilu 20 sena issa naħseb. U niftakar darba kont mal-kappillan. U ġie raġel li rritorna l-Knisja wara 40 sena imbiet mill-Knisja. U l-kappillan għamillu mistoqsija, għallu issa x'innu tajt differenti, tafx għallu? Għallu nnu tajt l-nies x'in jitlu l-Knisja m'għadhomx għamlu reverenza, għatlu proset minna ġejna l-qudiem.
Eżis ħuti jew nagħmluh dan l-impenn għax anki għal moħħna il-fatt li inti tdaħħalha f'moħħok li malli dħalt mill-bib tal-Knisja titfa' ħarstek fuq it-tabernaklu tagħmel reverenza sewwa. Hija mod eżis ħuti kif tfakkar lilek innifsek li inti temmen li hawnhekk hija d-dar tal-Alla. X'ngħidu mbagħad għal paroli żejjed fil-Knisja? Nevitaw paroli bla bżonn. San George Preka tafu x'kien jgħallem? Kien jgħidilna fil-Knisja laqqas issellem għax l-attenzjoni tiegħek tkun fuq Alla u fuq Alla biss. Paroli żejjed fil-Knisja żisħuti. L-ewwel nett x'en ikolli jabtit ngħid xi ħaġa ngħid ma' din neċessarja li ngħidha issa? Tista' tissapporti sakemm noħorġ tista' tissapporti. Jekk assolutament ma tistax tagħmel mod ieħor tal-inqas tgħidha b'vuċi baxxa kemm jista' jkun. Eżis ħuti bil-mod il-mod ix-xitan qed jisir inna l-knejjes tagħna ta' mhux għax il-knejjes tagħna ħajġġarfu ta' għax l-ambjent għaddejs li suppost ikollna fil-knejjes tagħna qed nitilfuh. Inkunu barra, nidħlu ġewwa qisu ma ġara xejn nibqgħu nlabalbu ninsew nagħmlu reverenza npaxbxu, nirrispondu l-mobile. Fejn se jibqa' l-post li laqek Malla eżis ħuti? Fejn se jibqa' l-post li x'ħan tidħol fih tħoss il-preżenza tal-Alla knitilfu dan mill-knejjes tagħna din kieku tafu kemm tinkwetani lili. Għax bil-mod il-mod ix-xitan għandu nassa fina. U qed jirbaħna eżis ħuti ta' ma nqogħdux attenti qed jirbaħ. Ejjew nibdew aħna. Kien nibdew aħna qegħdin ftejt, ma jimpurtax. Kien nibdew jiena u int malli nidħol fil-Knisja nagħmel reverenza sew. Min jarani tgħid li tagħmel għal min jarak le, imma ovvjament ħajarawk l-oħrajn. Ġesu qalilna irridu nkunu melħ tal-art u dawl tad-dinja. Eżis ħuti. Nagħmlu reverenza sew eżis ħuti. Insibu post pereżempju waħda mill-affarijiet għadna nibżgħu ħafna nersqu l-qudiem fil-Knisja. Ħafna drabi tkun fil-Knisja kulħadd fuq wara u fuq quddiem vojt. Ma nibżgħux nersqu l-qudiem, immaġina ikun il-bart u nqabdu n-nar. Inti tersaq lejn in-nar biex tisħon. Ma nibżgħux eżis ħuti. Mhux se jagħmlek xi mistoqsija jew jiskomodak. Xejn xemm min jiġi tard, jalla ma jiġi ħadd tard imma ikun hawn isif fejn joqgħod wara. Ma jkollux joqgħod jiġi l-qudiem imbagħad jiddistrana, eċetera, eċetera. Ma nibżgħux insibu post il-qudiem. Forsi Malta għawdex għadna mbagħtu wisq minnha din. U x'hekk. Jien kont barra, l-ewwel bankijiet li kienu jintlew ħafna drabi ta' quddiem. Ejjew nidraw ma nibżgħux. Ħaġa oħra. Tisma' min jgħid il-quddiesa boring, jiena tkaxkixni kif nismagħha. Alla ħares qatt naslu li l-quddiesa nagħmluha boring. Boring mhux min naħa tal-Alla ta', min naħa tagħna, però mhux is-saċerdot biss ta' biex jagħmel quddiesa interessanti, nagħtu semna. Inkantaw fl-imkien, inwieġbu vuċi li tinstema. Għaliex x'ħend mur jien naf ma tantx ma morx ħafna drabi, jien naf fi ground tal-futbol iż-żgħażagħ ma jisħux, ikantaw u jgħidu jaqbżu, iwa fil-Knisja nisħu. Mhux qed nippretendi bihom ngħidu niqbżu ta'. Imma li nwieġbu u nkantaw fl-imkien bla biża'. Infaħru lill-Alla. Għaliex nistħu? Tgħid li forsi ma tantx naf inkanta ħafna, kanta kif mill-aħjar li taf. Aħna maħniex kor. Aħna komunità li qed tfaħħar lil mulej. Eżis ħuti ma nibżgħux minnhom dawn. Biex il-quddiesa nagħtuha l-ħajja. Biex mhux jiġi xi ħadd jgħid Marilli. Dawn vera jemmnu f'dak li jgħidu. Ħanibdi issa miexi mal-ewwel parti tal-quddiesa. Ngħid xi ħaġa fil-qosor fuq il-partijiet prinċipali. Mela l-quddiesa tibda dejjem bil-kant. Forsi tista' xi darba inkun hemm miskiet fil-bidu tal-quddiesa. Il-kant tal-bidu fil-quddiesa hemm 3 purċissjonijiet u x'hekk li fihom irid ikun hemm il-kant huwa tfakkarna fil-poplu tal-Alla miexi fid-deżert ifaħħar lill-Alla għall-leġubijiet tiegħu. Il-purċissjoni l-art fil-bidu, il-purċissjoni tal-offertorju ta' tqarbejn li fihom u x'hekk wieħed jista' għandu ikanta eżis ħuti. Infaħru lil mulej flimkien il-kant tal-bidu, imbagħad ir-rat tas-salib.
Hemm differenza żisħuti bejn ir-rat tas-salib fil-bidu u l-barka tal-aħħar. Ħafna ma jafuwiex. Mela fil-waqt li fil-bidu ngħidu s-salib kollu flimkien, fl-isem kulħadd jgħidu mbagħad fil-bidu suppost, fl-isem ngħidu flimkien, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu ammen fil-bidu. Fl-aħħar le, fl-aħħar hija barka. Allura is-saċerdot biss jgħid fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, aħna nagħmlu sinjal tas-salib fl-aħħar mingħajr ma ngħidu xejn u ngħidu ammen biss għax hija barka. Is-sinjal tas-salib tfakkarni żisħuti li huwa wieħed fi 3 persuni u li kollox ġej minnu u kollox sejjer leħ li ħajjitna ġejja minn Alla u titwassal għand Alla għalhekk fil-bidu fl-aħħar tal-Ewkaristija nibdew bis-sinjal tas-salib. Ifakkarna li Alla huwa komunità ta' mħabba perfetta li Alla huwa mħabba eżisħuti. Imbagħad hemm l-istedina tal-bidu introduttiva tas-saċerdot x'ngħidilna l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll kemm sabiħa. Meħuda mit-tieni jittra ta' San Pawli l-Korintejn kapitlu 13 vers 14. Is-saċerdot li jistedinna inħallu l-Alla jimlina bil-grazzja tiegħu, jimlina bl-imħabba tiegħu, jimlina bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Imbagħad jiġi l-att penitenzjali. Ġeneralment ġi l-saċerdot jagħmel introduzzjoni qasira li tintroduċina forsi għal xi festa jew żmien partikolari li jkun u x'hekk biex jenna ħan nidħlu fil-liturġija u jiġi l-att penitenzjali li fih nitolbu maħfra lil mulej għal ħtietna jew aħjar eżisħuti aħjar ma ninsewiex. Taf x'inkunu nagħmlu dak il-ħin? Nippruvaw lil qalbna nifirduha mir-rabta mad-dnub ta' boloħ li aħna ħafna drabi nibqgħu naħsbu li d-dnub fih xi vantaġġ li hemm xi ħaġa sabiħa fid-dnub bħal Eva li rat il-frotta u ħajrita għażbuħija tagħha eżisħuti fil-Ġenesi. U allura ngħidu mulej jifridni minn madlam ħalli d-dawl ta' ibnek ikun jista' jdawwalni. Jekk qalbi hija marbuta mad-dnub, hija marbuta mad-dlam, jiena nista' niġi 10 qudiesit kull jum id-dawl ta' Ġesu ma jistax idawwalni. Għax Alla ma jimponi fuqna xejn. Alla jistedinna b'libertà u b'imħabba niftħu qalbna għalih ma jġalniex. Alla ma jaqbad il-ħadd minn u din ftit nagħtu kasa hemmhekk hu. Eżisħuti, allura fil-bidu tal-quddies ngħidu mulej jiena ma rridx inkun marbut mad-dlam, ma rridx inkun marbut mad-dnub biex id-dawl tiegħek li huwa Ġesu idawwal li ħajti f'dil-quddiesa. Wara l-att penitenzjali fil-ħdud u l-festi ngħidu l-glorja li huwa innu sabiħ immens ta' tifħil l-Alla ngħiduh jew inkantawh. Kemm għandna bżonn il-glorja nieħduha bħal opportunità biex ngħidu grazzi lill-Alla u nfaħruh ta' kemm jagħmel magħna. Min jaf kemm jgħaddu ġranet minn fuqna eżisħuti u ninsew nieqfu u nfaħruh lill-Alla tagħna għal dak kollu li jagħmel magħna. Min jaf kemm jagħtina grazzi kull jum u laqqas ngħidulu grazzi għalmenu niftakru nhar ta' ħadd x'in ngħidu glorja l-Alla fil-ori tas-smewiet kif faħruh l-anġli meta twieled Ġesu u x'hekk u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Ngħiduha bil-qalb eżisħuti din it-talba tant sabiħa. Imbagħad is-saċerdot ġieli jgħid l-intenzjoni tal-quddiesa f'xi ħin fil-bidu x'hekk. U mbagħad tiġi ngħidula l-kolletta. Talba fil-bidu, is-saċerdot jgħid nitolbu ġeneralment nieqfu fiskiet biex kull wieħed u waħda minna irressaq it-talba tiegħu. Interessanti ħafna eżisħuti f'ħafna talbiet fil-quddiesa l-iktar importanti is-saċerdot jiftaħ idej hekk. Tafu xi tfisser dejk kemm sabiħa darba kien spjegajilna lecturer niftakar meta kont Ruma u baqgħet tolqotni lill-Alla nkunu ngħidulu. Mulej aħna jdejna vojta dak kollu li għandna jew minn għalina li għandna x'aħna m'għandna xejn, ġejna b'xejn u mmorru b'xejn. Ma jimlinniex qalbna, ma jagħtix sens il-ħajjitna, dak li verament għandna bżonn nistennewh biss minn għandek, kemm sabiħu. Mulej aħna jdejna vojta dak kollu li għandna jew forsi naħsbu li għandna
ma jimlinnix qalbna, ma jagħtix sens il-ħajjitna. U xek ma jagħmilniex ferħanejn, għal ftejt, forsi, għal ftejt. Dak li verament neħtieġu nistgħu nirċevuh biss minn għandek mulej. Mbagħad it-talb is-saċerdot jgħid il-kolletta li tiġbor flimkien u xek għalhekk kolletta, għax qisha qed tiġbor it-talb tal-komunità kollha flimkien biex tresqu lejn Alla. Din sawnek ngħidulhom ir-riti tal-bidu jew ir-rit tal-bidu u xek. Mill-kant tal-bidu sal-kolletta mbagħad tibda l-liturġija tal-kelma hija l-ewwel parti prinċipali tal-quddiesa. Kemm għandna bżonn neżisħu nidraw noqogħdu attenti għalija dil-parti. Kemm għadna daqsxejn hekk. Ma ntuwix importanza biżejjed il-kelma tal-eżisħuti, ma nemmnux li mhux is-saċerdot jew il-lettur li jkun qed ixandar. Imma huwa Ġesu l-xoxt li qed iwasslinna l-aħbar it-tajba eżisħuti. Kemm għandna bżonn qed nimmaġinawna li kull kelma tal-qari hekk isa ġawra fina żgħira. Ridu noqogħdu attenti biex ma nitilfu l-ebda waħda minnhom. Kemm għandna bżonn nistaqsu lilna nfusna qabel il-qari. Ngħidu talba sabiħa f'qalbna mulej xi tgħid illum. Naf li titkellemni, naf li tħobbni, jenni. Ħa nisma' bil-qalb u nifhem il-kelma li inti għandek twassal lillum. Kemm ħaġa sabiħa eżisħuti waqt il-konsagrazzjoni. Tara l-kulħadd miġbur hekk, ħaġa sabiħa hekk għandu jkun. Però kultant għax nitilfu l-kelma tal-Alla, qisu m'għandniex devozzjoni lejn il-kelma tal-Alla, kemm għandna bżonn nitolbuh biex il-mulej ta' bilħaq nissel fina devozzjoni lejn il-kelma tiegħu. Għax il-kelma tiegħu li turina t-triq. Il-kelma tiegħu jien ma nkunx naf it-triq, kif se nasal? Kif kolli li kelbu x-xorb, però t-triq ma nafix, xorta ma nasalx. Għandi bżonnhom it-tnejn, eżisħuti. Fost il-ġimgħa jkollna qari wieħed, l-ewwel qari is-Salm u l-Vanġelu. Fost il-ġimgħa l-qari ta' fost il-ġimgħa mqassam ġeneralment matul is-sena, fuq sentejn ta' żmien tempi forti ngħidulhom l-Avvent u r-Randan u l-Għid huma l-istess kull sena. Tal-imbagħad iż-żmien ta' matul is-sena jinqasam f'sentejn, sena 1 u sena 2, xiġifieri. Mhux il-Vanġelu, il-Vanġelu jkun l-istess ukoll. Imma sena 1 u sena 2 l-ewwel qari u s-Salm biex il-Knisja tagħtina qari firx iktar wiesa ta' qari tal-kelma tal-Alla. Sena 1 jinqraw fis-snejn bil-farz u xekk, odd numbers. U sena 2 jinqraw fis-snejn biż-żewġ, even numbers. Mutul il-ġimgħa qed ngħid il-Ħadd għandna ċiklu mbagħad ta' 3 snejn. Il-qari konna l-ewwel qari s-Salm, it-tieni qari u l-Vanġelu. U xekk. ċiklu ta' 3 snejn ġifieri sena A, sena B u sena C. Fis-sena A naqraw il-Vanġelu ta' Mattew. Fis-sena B naqraw il-Vanġelu ta' Mark u fis-sena C naqraw il-Vanġelu ta' Luqa. Il-Vanġelu ta' Ġwanni jinqara fil-festi l-kbar u f'okkażjonijiet speċjali fit-3 snin li huma. L-ewwel qari eżisħuti ġeneralment jittieħed mit-Testament il-Qadim jew inkella fi żmien Rajt mill-Atti tal-Apostli. Is-Salm, il-ktib tas-Salmi għadna maħniex midħla biżejjed tiegħu u ktib sabiħ immens li l-Knisja użatu ħafna fil-liturġija tas-Sigħat. Huwa ktieb mis-sessjoni fit-Testament il-Qadim li msejħin il-Kodba tal-Erf, kodba sbieħ ħafna. Il-Testament il-Qadim jinqasam f'4 partijiet. Il-Pentatewku, l-ewwel 5 kodba tal-Bibja, l-kodba storiċi. Il-history, kif Alla jintervjini fl-istorja tal-poplu tiegħu. It-tielet il-kodba tal-Erf, Alla li kellemna bl-orrief, bil-orrief tiegħu, il-filosofi jekk trid. U r-raba l-kodba tal-profeti, Alla li kellemna bl-allima tal-poplu tiegħu, il-profeti, u xek. Il-ktieb tas-Salmi huwa ktieb mill-sessjoni kodba tal-Erf, fih 150 salm li huma 150 innu jew 150 poeżija li l-poplu tal-Alla kien ikanta. Eżisħuti, kodba sbieħ, ktib sabiħ immens, salmi sbieħ immens. It-tieni qari li jinqraw ġeneralment u xekk fil-ħdud u l-festi jew okkażjonijiet speċjali huma mill-littri ta' San Pawl jew mill-littri l-oħra tal-Apostli jew l-Apokalissi l-Vanġelu kif qedtilkom u xekk għandna 4 Vanġeli Mattew, Marku, Luqa, il-ħdud imqasmin fit-3 snejn A, B u C, Mattew, Marku, Luqa jfissru xekk.
L-omelija. Is-saċerdot li jfisser il-kelma tal-Alla u japplika għal ħajja tagħna. Ma ninsewx, eżis ħuti dak li jedna. Huwa l-mulej li jkun ikellemna. Jekk ma toltokx l-omelija, għamel sforz, xi kelma jkun hemm li toltok ta'. Mhux bil-fors toltok, mhux hekk. Però jekk niftakru li huwa l-mulej li jkun qed ikellemna Ġesu, il-qudiesa mhijiex tagħna ta'. Il-qudiesa ma jagħmilx is-saċerdot strument biss. Il-qudies hija Alla li jagħmel għalina permezz ta' Ibnu Ġesu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu eżis ħuti. Allu jekk nżommu f'moħħna li huwa l-mulej li jkun ikellemna, ikun hemm żgur li xi ħaġa tolqotna u tibqa' f'moħħna u nżommuha f'moħħna u nħalluha tewden ġo moħħna eżis ħuti. Wara l-omelija ngħidu l-kredu. Minna kif il-kelma tal-Alla ssaħħaħna fil-fidi, nistqarru b'ferħ il-fidi tagħna u xek falla wieħed fi 3 persuni fil-Knisja Qaddisa Kattolika Apostolika fix-xirka tal-Qaddisejn il-Maħfra ta' Dnubiet u l-ħajja ta' dejjem, stqarrija ta' fidi sabiħa ħafna. U fl-aħħar tal-liturġija tal-kelma jiġu talbit tal-fidili ngħidulhom. Jekk il-kelma tal-Alla turina kemm Alla jħobbna x'wara kollox dak il-messaġġ tal-kelma tal-Alla dejjem Alla li jħobbna u li jenna jurina t-triq il-waħda l-vera li twassal għal-ħajja, eżis ħuti. Inresqu l-talb tagħna u xek, nresqu l-talb tagħna, talb mhux bis-salina, imma l-ħtiġijiet tal-Knisja, tad-dinja kollha, tal-ħajjin u tal-mejtejn, eżis ħuti. Alla għandu bżonn li ngħidulu t-talb tagħna. Alla jafu t-talb tagħna, imma għandu bżonn tafu għaliex. Għax ħan ngħidulu t-talb tagħna Alla mhux nibdu lilu biex hu jagħmel dak li rridu aħna, imma nagħtuh opportunità biex jibda lilna. Eżis ħuti, meta nresqulu t-talb tagħna qegħdin niftħu qalbna biex Alla jibda lilna. Biex dan it-talb tagħna li aħna nresqulu b'umiltà qudiemu fl-istess ħin Alla jibda lilna u jagħtina l-grazzja tal-imħabba tiegħu biex insiru strumenti fideh. U x'hekk biex il-kelma u l-imħabba tiegħu tasal fid-dinja tagħna permezz tagħna aħna l-istrument fideh eżis ħuti. Ħaniqfu hawnhekk għax hawnhekk tispiċċa l-liturġija tal-kelma. Il-ġimgħa d-dieħla Alla jrid nitkellmu mill-liturġija tal-Ewkaristija. Eżis ħuti, konklużjoni. Fil-mixja tal-ħajja fejn insejjer, int fejn insejjer, jien fejn jinsejjer fil-mixja tal-ħajja. Jew nisimgħu il-kelma tal-Alla u nfittxu li nifhmuha sew u ngħixuha u allura nkunu nafu din il-mixja tal-Alla fejn tieħu, jew l-option l-oħra ngħixu ħajja jisna xi ħadd mitluf ma jafx fejn hu sejjer. Forsi għaljena ruħu kultant b'xi ħaġa jew b'oħra, però ma jafx fejn hu sejjer. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum biex niftħu qalbna l-kelma, biex inħallu ħidaw lilna ħajjitna jurina t-triq il-waħda l-vera li tagħti għall-ħajja u jbedna minn triqat oħra li ma jistgħux ħlief jagħtu għat-telfien. Ħanafdaw lilna nfusna l-eżistana fidejn l-om tagħna tas-sema Omm il-kelma biex tħeġġilna qalbna dejjem aktar biex nisimgħu dak li għandu xejdilna Ġesu bina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif did-dinja mingħajr teba. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.